This is where all the magic happens. Taħt il-pixxina l-ġdida fil-padiljun sportiv u akwatiku fir-Rabat Għawdex hemm sistema komplessa ta' pompi, filters u sistema ta' makkinarju li fost oħrajn tikkontrolla l-kwalità tal-ilma tal-pixxina. TVM News żar il-faċilitajiet flimkien mal-perit responsabbli mill-proġett, Godwin Sultana. We are slightly below the pool and adjacent to it, to the main pool. Behind me, everything in red is some heavy fire equipment. We have fire pumps. Il-perit Sultana qal li l-pixxina b'daqs ta' 50 metru b'25 metru bdiet timtela bl-ilma ftit fil-jiem li għaddew u li teħtieġ aktar minn 3 miljun litru ta' ilma biex timtela kollha. The pool is made up in steel panels with a liner, obviously. The pool right now is full 2 feet of water, approximately. So what we're doing right now is we're pressure testing the whole system while the pool is being filled up gradually. It's been being filled up for the last week. Systematically, we're checking to make sure everything, all the pipework, the plumbing is in order. Il-perit Sultana spjega li se jkun possibbli li l-pixxina tintuża għal aktar minn dixxiplina sportiva waħda fl-istess ħin. Innota wkoll li parti mill-qiegħ tal-pixxina jitla' u jinżel skont il-ħtieġa. The movable floor will go from the depths of the pool, approximately 2 meters, to up to the deck area, to 5 centimeters from the deck area, which will allow the pool to be opened up to many other functions, including not only specialized water sports training, but also to those, makes it more accessible for those with special needs. Il-perit innota li l-kumpless jinkludi wkoll aċċess dirett mill-iskola primarja u dik sekondarja li jinsabu fil-qrib. Mifrux fuq medda ta' 5000 metru kwadru, il-padiljun jinkludi diversi faċilitajiet sportivi fost oħrajn għal basketball, ġinnastika, squash, padel u oħrajn. Il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri qal li dan il-proġett wasal fl-aħħar fażijiet biex xogħlijiet mistennija jintemmu lejn l-aħħar ta' din is-sena. Qal li dan huwa l-akbar proġett sportiv f'Għawdex b'faċilitajiet professjonali fejn l-atleti jkunu jistgħu jitħarġu bilan li jiksbu l-aħjar riżultati.